il-31 podcast. Din id-darba ġajt miegħi lil Andrew Monsignor li huwa president tal-ġurnalisti, però ma ġibtux bħala president tal-ġurnalisti. Il-bieraħ kien hemm il-Milan u n-Napoli. U għal darba qed jitlef jirbaħ minn daw jimma l-Inter jagħmlu jridu. U qed illum naħseb fuq il-MFA jew fuq il-tim nazzjonali jkun naqri jibes and Vinny. U vera kien, għax waħħalni nofsija għaskon naf kemm qegħdin oħrajn, ġifieri però proset kon tajjeb ħafna u bil-missidnin tiegħek ukoll. It-tieta kienu b'mod differenti, għandhom karattru differenti. Trio tajjeb kien. Trio tajjeb. U kien hemm xi affarijiet li laqtuni u qed ta' min nitkellmu fuq il-podcast. Bla dubju. Ħafna. U kont student ukoll għax jixraqlu. Għax naf żgur li ħanaqbdu dwar coaches barranin laqas lej pro ma għandhom. U jridu jmexxu l-futbol nazzjonali Malti. Sa nitkellmuha. Però hawnhekk l-uniku futbol li rnexxa f'dal pajjiż huwa l-futbol tan-nisa. Proset, mhux tab xejn ħobb in-nisa. U da żgur bla dubju, grazzi l-MFA li ħadmu għalih ukoll, għax jittet kollox, u grazzi lil Pierre Brincat li niftakru jilab maż-Żurriq fl-aqwa żmien ta' Paris, meta Paris mbagħad ħad il-ħija il-Verbania. Tajjeb. Meta ż-Żurriq kienu battalja assoluta kontra r-Rabat. Tifhem, u l-iktar bniedem plejer li dak il-ħin kif tkun rabti ma tixtaraħ b'għajnejk. U għal-il-pjax, molaw. Ma jtikx ċans tgħaddi biex tiddefendi. Tifhem, il-tirwi naqas Jien mill-esperjenza li għandi labt kontri lilu u lil Joe Gallia tipprova tevita jekk tkun ġej fil-pożizzjoni kont nilgħab jiena. U l-Ledwin. Il-Ledwin ukoll imma lil Pierre u lil Joe Gallia, l-Olandiż. Jiena kif kont niġi viċin tagħhom kont iħalli ballun sejjer, jistgħu jieħduh jagħmlu li jridu ġifieri jafu. Ikkox kien jgħidli la ma ġejx, ngħidlu fil-każ oħroġ int. Ma Joe Gallia nistħajlu qisu gattużo kattiv imma tajjeb. Ma tajjeb. Kattiv fil-logħba, livell differenti. Pierre taraħ qisu kwiet u ġwejjed. Hija mela. Ara tollix bil-ras miegħu. Ara tollix bil-ras ma' Pierre ħadkun taf kemm hu kwiet. Jien ma nqotilix rasi qatt. Le, rasek le. Le. Iċ-cheeks tittiċċekkja inti, għax kellu vizzjola naqrek Pierre. Kellu vizzjola. Iċ-cheeks jew lat ma tamlierek. Insomma, Pierre Portelli mbagħad beda jmexxi il-futbol tan-nisa kemm ilek? Kollox fil-futbol femminili waqt issa. Il 28 sena fil-futbol femminili. Għax bdejt l-ewwel fi klabb, mbagħad fin-nazzjonal, mbagħad pass wara pass. Mbagħad daħlet dil-coach li hemm. Eżatt, komplet fuq il-bażi li sar. Tidher simpatika jinkellim ta' ħanejl. Fimni, kun borta tajba, right. Ma ma tkunx borta tajba ma tantx hija simpatika ġifieri. Biss, having said that, tat ċertu disciplina, ċertu identità li tim nazzjonali wkoll u komplet fuq it-tajjeb ħafna wkoll li kien għamel Margat qabelha u mbagħad jien għamilt il-bidu li kien l-iktar jibes dak iż-żmien ukoll. Li kien iktar jibes għax ovvja illum għandha kollox. Aħna dak iż-żmien ma kellna xejn u ridna nibnu xi ħaġa. U għandi xi nsaqsik minħabba l-fatt għaliex il-futbol tal-irġiel li tant qed jingħataw flus. Anke l-plejers eluf illum ta' mhux bħalma kontu tieħdu intom ta'. U inti kontu ukoll. Aħna tajna l-qorti biex nitalsu, tista' timmaġina kemm konna nitalsu. Ġifieri u llum u l-futbol tan-nisa ipaxxik. U qed ipaxxi mad-dinja kollha ta' xinsiet nara kollu kien, però l-futbol anke tara tkellimhom fit-tir pereżempju jien ħabib tagħha ħafna minħabba li hija fiżjoterapista. Tella iżwiemer. Imma l-awċija. Suq il-muturi, tella il-muturi,
u tilab fit-tim nazzjonali. Ġifieri Emma Xwiereb. Dik l-ewwel darba li rajt abus kienet tilab 7-a-side l-oratorju għawdex. Hemmhekk kont rajta. Tifla bulija żgħira u dik l-ewwel darba tajta debut skurja 2 fin-nazzjonal. L-ewwel debut tagħha għadha tilab. U mhix żgħira fit-tuqa, mhux karattru sod, karattru b'saħħtu. Tkun taf il-familja tagħha ta' ġifieri. Ma nafhomx daqshekk lila naf. Jien nafhom. Pereżempju għandha huwa Onorat li nafhom. 7 snin fuq xulxin, champion tal-motocross fawdi. 7 snin fuq xulxin. Onorat li U ma jċedih il-ħadd. Stridinja. U żgħar jippruvaj li l-ħadd ma nċedih. Dak it-tip ta' bniedem. Ġifieri huma dawk it-tip. U missierhom bdihom hu. U t-tifel ta' huwa nafhom sew, imur jara tilab fin-nazzjonali. Jiġi Malta, żgħir jerfgħu u jgħid il-lemma jbusa wara l-logħba. Ħelwa wisqima. Ġifieri ta' onuru għalihom. Ta' huma fattanu ħanibdew bit-tajjeb. Eżatt. U s-sagrifiċċju dik ġibit kienet tiġi. Nibdew minn hemm għax hemm lawċin ukoll miktar lawċin. Hemm 25. Daw jiġu minn hemmhekk minn Għawdex jiġu għat-training, kienu ħafna minnhom daw kien għadhom jien ta' 16 labta li fin-nazzjonali. Daw kollha saru gradwati, taġi daw kollha baqgħu jistudjaw, kollha baqgħu iskola u x'ismu. Marija kienet tiġi fil-5 ta' filgħodu biex tiġi National Sports School. Titlaq fil-5 ta' filgħodu tiġi hemm tagħmel homework tistudja fuq il-vapur. U kollha waslu. Daw kollha waslu barra minn Malta. Marija tilab f'livell għax aħna ngħidu Marija tilab isu second division fl-Ingilterra. Second division fl-Ingilterra nisa huwa ogħla ħafna. Livell ogħla ħafna. Għalhekk qed ngħidlek. Jiena kont qed insemmi għax interessanti tkunu tafuha din Emma Xwiereb li hija fizjoterapista igradwata. Jien għamilt operazzjoni milux, jekk Alla jrid issadni kemm ħadd ir-riżultati tajbin ħafna. Daqqejt il-qampina, kelli kanser fil-kilwa, fuq ta' din-naħa, neħħew l-kilwa u qed ngħix bl-oħra, u l-oħra tajjeb. U ċċekraw kif ħriġt mill-loppju, l-ewwel mara rajt il-lemma. Kienet xogħol hemmhekk u bil-morfina, tifhimni għax wara xi 6 sigħat 7, mhux ċajt. Ġifieri. Laqwa li rajt bus. Dak qed ngħidlek jiġifieri dik jemma l-impatt multiskorja għal Malta. Karattru tal-bliħ dik it-tifla. Mhux ibiss lawċin semmejta qatt ma semmejta din, illum ħassejt qed insemmija. Għax tant jien irrabjat. Hija aħbar sabiħa tiegħek. Ġifieri ma konniex nafu. Ejwa, u dil-ġimgħa raġaw għamlu li CT scan biex jiċċekkjaw kollox. Very good process. Tawni riżultat tajjeb ħafna, għandi qampina fejn il-bib ħriġt, tellum ħandoqqa, għax ħadd ieħor qed jagħmel doqqa. Proset. Mela, u imma wara l-bieraħ, il-programm tiegħek, bedi dispeċini, maħruq. Dal-programm li s-soltu kont nagħmel ġid. Kieku bħalissa qas intihom ċans jitkellmu l-oħrajn, jiġifieri. Għax għamilt ħafna homework qabel. Bħal dejjem. Kont tajjeb. Dirku ħaġa li ma toġobniex tgħidha inti. Ma toġob issejjew titfaħħa botta xi ħadd, jinġieri għamilthom dawk. Imma inti tgħid għax mhux inbilli jgħidu li jiena ħajgħidu li jiena kontra l-MFA, għax jiena mhux għax kontra l-MFA, imma għax qed ingħati l-fatti. Jiena mhux għax kontra l-MFA, hija fejda dik. Ma interessanix. Ħanspjegalek għaliex ngħidha jiena. Jien sfortunatament hemm barra jippruvaw ipinġuha, hemm 4 min nies li jippruvaw ipinġuha li jiena għandi xi ħaġa personali kontra l-MFA. Jien laqqas kontra Bjorn Vassallo m'għandi. Għattilek meta kont hawnhekk u nerġa' ngħidilek personali jiena. La kontra Bjorn Vassallo, la kontra Matthew Paris, la kontra Adrian Asa u konna diskutejna l-kas ta' Adrian Asa, la kontra Trustin Farrugia, kontra ħadd. Personali jien fid-dinja m'għandi kontra ħadd. Ma ġieri istidentok fil-programm tiegħek. Ħa nispjegalek għala mhumiex mistednin, ħalli tkun taf u tajjeb ikun jaf kulħadd. Mistednin propjament, imma ħa nispjegalek għaliex. Jien m'għandi assolutament kontra ħadd, biss jien għandi fajt trabbejt jiena u missier rabbewni jiena. Li dak li hu ħażin ngħidlu ħażin u dak li huwa tajjeb ngħidlu tajjeb. Issa, dak li huwa tajjeb għalija tajjeb għalik, jista' jagħtik leh. Dak li huwa ħażin għalija u ħażin għalik, jista' jagħtik leh. Imma dak li jien nara li għalija huwa ħażin, jien ser intih id-dawl. Daqs kemm nagħti dawl il dak li huwa tajjeb.
Għalija dawk huma fuq l-istess level. Biss il-ħażin jiena qiegħed hemmhekk biex neqirdu. Għalhekk jien ħassejt li nibdew bit-tajjeb bin-nisa. Jiena il-ħażin jiena lest li neqirdu akkosta kollox. U tajjeb jien lest li nżommu ntejjeb fuqu akkosta kollox. Jiena ma nibdlu assolutament ma' xejn. Saqsejtni l-għala l-MFA ma nistedinhomx jiena. Għanspjegalek l-għala ma nistedinhomx l-MFA jiena. Mhux huma mistednin l-MFA. Biss jonqoshom jagħmlu pass. U dakka jridu jaraw huma meta jagħmluh il-pass. Meta ħarġet u konna ddiskutejnija, meta ħarġet tal-MFA l-advert li jridu fotografi b'mod volontarju, jiena kont tellaj dak il-post. Kontettilja. Bjorn Vassallo li kien ċempilli u mhux kien ċempilli u ma rispondejtux. U li fl-aħħar tal-messaġġ kitib li rest in peace. Tajjeb tkun taf. Li Bjorn Vassallo, apparti li għamel dik li minħabba li Sandro Mikallef u Chris Francalanza kidbu fuq il-post li tal-lajt jiena, sa daw kull ma qalu. Mura raħ ġifieri. Qalu disgur hija an oversight minnaħa ta' Matthew Paris u minnaħa ta' President Bjorn Vassallo. Qalu għax żgur li ma jċettawhomx dawn l-affarijiet, żgur li mhux ser isir. Bjorn Vassallo l-għada kiteb ittra lill-imħallef Antonio Mizzi. Kiteb ittra lill-Ministru Clifton Grima biex jittieħdu passi fuqhom. U fejn l-Lejms, fejn jaħdem Sandro Mikallef, għallhom. Sandro Camilleri u Kevin Azzopardi. U dak iż-żmien kien hemm l-imħallef biss għax ma kienx hemm għatem CEO, illum Kevin Azzopardi. U kien għallhom, isma' jiena bħalissa l-kuntatt magħkom maqtuħ sakemm titranġaw dawn l-affarijiet, aħna m'hemmx iżjed kollaborazzjoni. It's not on. Jien talbu biex ikollhom meeting miegħi, il-meeting sar. Jien għattilhom x'hemm bżonn isir, jien minnaħa tiegħi m'għandi assolutament problem. Biss jammettu li żbaljjaw. Dina m'għandekx tagħmilha, ma tarax. Jiġifieri dan huwa assassinju tal-karattru. Assassinju tal-karattru m'hemmx kelma oħra. Bajtu hekk. Issa jiena fiex jien iridu jien l-istedina mal-MFA miftuħa. Jiġu, jien kont tkellimt ma' Dr. Matthew Paris, jiġu, m'għandi problema assolutament ta' xejn. Jikkonfermaw waqt il-programm jitolbu apologija għal dak li għamlu u jistgħu jiġu komplament jiena fil-programm tiegħi. Jiena biex inkonċar, programm mhux tiegħi. Jien il-programm qabadni l-PBS biex nagħmlu. Fiex irid li l-PBS jista' jneħħini għada stess u għalli ħorġ dan il-programm jista' jneħħini. Min jagħmlu minn flok jista' jġibhom. Jiena qabel ma jirtiraw dawk l-affarijiet muqżiża, m'hemmx kelma oħra, huma affarijiet muqżiża. Mela xi ma naqbix miegħek nipprova nidħollok fil-ħobża ta' kuljum jew mela tniġġennu bis-serjetà. Kif jirtiraw dawk l-affarijiet u jitolbu apoloġija? Jien nistgħu jiġu kuljum fuq il-programm. Aħna kellna programm tant kemm minn apoloġija ġifieri. Fil-programm kemm indum nagħmlu jiena ma jiġux. Dika ċertissima. Biċċa xogħol. Aħna kellna programm tant interessanti li kien jiġi għal Mario Sant, issekkem bniedem intelligenti u bniedem li ma jidaqx jitkellem huwa għal Mario Sant. U kien jiġi u kon naqbadna sistema li jispjega daw wafuh. Min tilef? Aħna ma tlifniex. X'aħna xorta llum għandna l-kamera so nistgħu naqbdu. Ħallu l-opinjoni mhux huma tilfu. Jiena nemmen jiena mid-żmien problema ma' ġew mifsud fl-aħħar spiċċajna ħbieb. Spiċċajna ħadni l-Albanija miegħu qatt ikellimni u niftakar dil-kelma qabadni hekk għax kien twil bħalek. Zurriqi. Rendi. U kien qal li imma ġon għaliex inti dejjem tattakkar korruzzjoni. Kien xaw ħafna. Dar Albanija, Tirana konna jienu biss. Għal imma fejn hawn il-flus u hemm il-bniedem hemm il-korruzzjoni. Ma naqbix ma. Allura qed tagħmilna ħsara l-futbol Malti. Dak li kien għalli. Għalli għax il-bniedem dejjem ħares li l-flus, għalli biex jixtara imħallef Malta. ċorta mhux sew. ċorta mhux tajjeb. Għalli ma jixtarax prieri kollu. Two wrongs doesn't make one right. Never did and never will. Ma dak id-diskors kien għalli. Ma huwa diskors bir-rispett kollu li jiena kieku qalu li naħseb jekk sirtu ħbib jien dakinhar kont niksera miegħu big time jiġifieri. Jekk dak huwa diskors jew nkella li wieħed jemmen għalija hija. Le jien qed ma naqbilx miegħek. Suġġett żbaljat għal-aħħar. Ma naqbilx miegħek. Qed jiena ma tantx nieħu gost nitkellem fuq il-korruzzjoni, qed minħabba l-fatt li jien għandi ħija plejet tnejn. Tajjeb, qed għandi l-plejers ħafna minn ħbib tiegħi, aħna wara ribi ħafna darbi konna mmorru x'imkien paċa fejn nieħdu drink. Tifhimni. Jiġifieri jiena anke l-kelma tuġġenerati. Però qatt ma saqsejt plejer jien. Anke l-kelma waqt id-drinks inkunu tnejn u inti biss nixorbu qatt ma lilek ma qatt ma xrajt. Lil-ħija qatt ma saqsejt ilu dik il-kelma jien. Qatt. Żewġ ħuġi qatt ma saqsejthomlhom. Naħlef. Ħana jlek, John, ħana jlek laqqas li kieku tkun komdu. Aħna
Illi nkunu qegħdin aħna tlieta u niċċajtaw, nammot naf naqbad u ngħid il-parent ngħidu xi ħaġa u ngħidlek qed anke ċajta, xi kultant hija daqsxejn antipatika, imma bniedem li jkollok jiena hemm players li huma ħbib tiegħi nkunu qegħdin nitkellmu u skemm ngħidulhom għandi players ħbib tiegħi li huma coaches u nammot tiġi stazzjon kif mort tlifna ngħidlu ejja. Imma hemm limitu sakemm tasal iċ-ċajta, dik iċ-ċajta fuq dawk l-affarijiet tittoqgħod attent kif tagħmilha x'inti ma tistax tgħid kif jieħu ħati. Kwalinkwa ċajt imma jiena ċajt fejn jidħol il-korruzzjoni ma tantx il-kelma korruzzjoni qed tweġġel li rasi. Mela issa ejja nibdew naqra nitkellmu fuq din il-maduf ta' Luxemburg. Ġa Luxemburg fittix naqra fuqhom jien. Luxemburg rebħunna darbtejn u xek iva u le irbaħnilhom darbtejn. U rebħun erba' darbiet. Rebħunna ħamsa naħseb. Naħseb l-aħħar erba' darbiet, ma nafx hekk erba' jew ħamsa. Ħamsa jsir. Ara, fit-22 ta' frar 95 xej bwier rebħu Luxemburg ġo Malta. Raġgħu rebħunna 6 ta' Settembru 1995. Imbagħad tlifna irbaħnilhom away tnejbxej f'Ġunju 2012. Arġajna rbaħnilhom away fit-2023, pero daw kienu international friendlies li rbaħnilhom. Tajjeb, u draw darbtejn international friendly, wieħed u international friendly. Jiġifieri aħna f'logħba ta' vera ma rbaħnilhom għaddaw, lifna dejjem. Il-biċċija din x'inhuma Luxemburg, għax aħna ħafna jien l-ewwel wieħed qed nilagħbu max-xejn. Luxemburg, taf kemm jieħdu paga? Tajjeb, l-average u daw in-nies li jaħdmu bħala carers fl-isptar. L-inqas imħallsin 80,000 fis-sena. Dawk is-salarju tagħhom da. Jiġifieri huma estimated full-time employees daw hemm 47% li huma barranin. Jaħdmu ġol Lussemburgu. Għax imdawrin ma jmorru hemm għax għandhom pagi kbar u għalin. U il-taxxi huma baxxi u kważi xejn. Barra hekk joffru ħafna opportunitajiet lill-expatriates il-dawk li jerġgħu lura. Tifhimni l-hemmhekk hija it-top choice for immigrants in Europe. 490,000 employees kellhom is-sena l-oħra daw. Din hija Luxemburgu hija 8 darbit ikbar minn Malta. Hawn taf f'da fejn rajtu. Ta' fadili Malta hija meqjusa. Malta is roughly the size of Disney World in Florida. Daqshekk Malta hija. Daqs Disney World. Disney World Orlando jekk kollok tmuru tittawwal. Għandek tabella intu dieħel. U jgħidlek li at one go it can host over 700,000. Iveri biex tara kemm kbir. Inti intu dieħel jgħidlek jien mort hemmhekk 2008. Iveri qed nassumi li naħseb kabru. Dak iż-żmien kien hemm tabella li jgħidlek it can host over 700,000 at one go. Iveri tista' tiħossja lil Malta Plus għalhekk fejn tiġi. Issa daw qed jgħidu u ġifi daw huma nies kuntenti, nies ekonomikament b'saħħithom. Però il-plejers Maltin, jekk insejħilhom Maltin ta' dispeċini fuq il-lista li rajt il-bieraħ tiegħek, m'hemm ħadd Maltin, ma jien kif ma nistax nara inti Pieret li l-aħħar plejer Malti li rajtu jirbes il-flok tat-tim nazzjonali żagħżugħ semmi inti minnu. Gilbert Aġus. L-aħħar plejer li libes il-flok Malti ta' żagħżugħ. Plejer ta' klassi, ġifieri, fim? Jiena kont qed nitkellem magħhom. Ftit ta' żminilu kont qed nitkellem magħhuk, tajjeb, u għatlu. Hija ta' 16 ħar fil-Burovdijiet. U għatlu. Fim, il-plejers, hekk isseb, skużani. Alright. Il-plejers, issa mhux qed ngħid għax ma tisħalt il-logħba tal-lum mal-logħba ta' dikinhar ukoll, forsi logħba kien differenti. Imma il-klassi tal-plejers li niftakar jien, għax forsi ta' qabli missieri kien forsi għalli jaffirlu kien xi ħaġa oħra. Imma jkollok il-Bużu, l-Mundu, Martin Gregori, Ċali Xerri, għasa nensewhom il-plejers. Tant kien hemm plejers ta' livell li kont b'Johnny Buttigieg, tarhom jilagħbu tgħid il-imbierka x'materjal, xi klassi ta' plejers kienu jilagħbu. Fimt? Daw
Gilbert l-aħħar wieħed li nista' ngħid il-klassi ta' plejer kien hemmhekk. Mbagħad minn hemm lem bdejna nonsu. Kull rispett lejn kull plejer Jena għadna kemm rajna l-Italja. U dat-Taljani qed tal-bira ħenti. F'daqqa waħda qbadna mat-Taljan. Min qed jażirhom il-coaches? Minarija Bjorn kien qara darba, jien nażirhom il-coaches, kien qara fuq xi programm. Mela allura hu responsabbli. Ma niftak. Hekk nemmen jien. Ħanejlek bus. Li ħanejlek din. Dik it-tiba ċertu Adrian dana qiegħed mal-Mosta Minarija da. Adrian Farrugia. U le mhux ħażin sejrin. Coaches tal-ħabba gozz. Imkeċċija minn kullum kien qegħdin fl-MFA. Illum kont preżenti għall-logħba Lussemburgu versus Malta Under 19. Ġejn 4-0. U Lussemburgu labu, isma' dita, 5 players sena iżgħar minn tagħna. Team B. Bit-Team B. U tawn 4. Isma' din, coach Taljan li ġibnieh li għażlu dana bil-fors għażlu il-President għandini femmin, għax ħobb il-coaches Taljani. Li daw li raddew t-darbit fuq xuxin, s-sar World Cup. Il-coach jitkellem bit-Taljan ma tal-bankina biex jifhmu xirrit il-players jagħmlu, għax ma jafx ikellim nob l-players Maltin, da bl-Ingliż u bit-Taljan ma jifhmuhx. Tajjeb tkunu tafu dan il-coach qabel ġie Malta għamel 10 tim coach ta' Rimini u keċċewh. Tajjeb. Dawn huma il-coaches li għandna. Mela inti qed il-bieraħ li hemm żewġ coaches tan-nazzjonal. 3 għax għandhom lej license pro. Mela, għandek il-Pietro Matafora li qiegħed fis-senior team huwa assistant coach. Għandek il-Mirko Valdifiori huwa senior team assistant coach u Vasco Reġini under 19 coach. Daw qegħdin jagħmlu il-UEFA A bħalissa. Taf kemm għandek f'Malta. Naħseb daw. Nispjegalek. Taf kemm għandek inti coaches Maltin li huma reġistrati Malta biex niftehmu. Jiġifieri jekk nagħmlu mod inti kellek Pietro Gedin li ġie hawnhekk u ġab il-UEFA Pro, għadu reġistrat taħt Malta. Fi-2023, bħalissa duk ispiċċa kors issa, għaddew skoss oħra. Fi-2023 kellek 53 irreġistrat bil-UEFA Pro għaw Malta, 53. Vidar tajt, żewġ liċenzji iktar minn dan li ġabu biex jikkoċaw it-tim nazzjonali. Għax inti ddiklar li inti qed iġib, ħan nispjegaw ħalli n-nies ikunu jafu. Mela jiena ġibt coach minn barra, Taljan. Għax issa qbadna kif tajjeb inti mas-sistema Taljana. Mela ġibt coach Taljan, jien għandu l-UEFA B. Jekk ġibtu man-nazzjonal naħseb il-UEFA A, mhux se jmur ħallas issa ngħidlek kemm ħallsu. Ħalli tkun taf għandi l-istatistika hawnhekk. Ħalli tkun taf kemm ħallsu. Jekk inti naħseb ġabek Bjorn Vassallo, jon kella firmalek il-kuntratt Bjorn Vassallo, jon kella segretarju ġenerali whoever, tajjeb, ma naħsibx ħajlek biex tagħmel l-UEFA A. U ħajlek biex tħallas naħseb ħajtihulek ikun inkorporat. Għaliex għandu bżonnok fl-aħħar mill-aħħar. Imma l-għar huwa li jiena ġibtek diġà bil-UEFA B. Bil-UEFA B. Mela jien qed ngħidlek, ġibtek bil-UEFA B. U f'pajjiżi minn fejn għażel għandi 53 li għandhom il-UEFA Pro. Żewġ liċenzji iktar minn da. Li inti ġibtu u tajtu afdajtlu it-tim. Inti għandek? Wafej għandin. Wafej. Anka Pier huwa. Tħossa din inti. Mhux ovvja li tħossa. Ħossa l-iktar ukoll għal minn kif qed jgħid Elvin ukoll għandu UEFA Pro. Ħanispjegalek di bus. Allura aħna l-Maltin maħniex kapaċi ġifieri. Dan huwa insult. U jistgħu jieħdu għalihom kemm iridu. Jiena jaffej naħdem jista' jibgħat itri kemm irid. Dan huwa insult, ħanispjegalek għaliex huwa insult. Għax li kieku ħanitfaħħa fuq Pier qed nitkellmu bejnietna. Mela Pier huwa coach Malti li għandu l-license A. Il-Bużu huwa coach Taljan li għandu l-license B. Mela ġibt il-Bużu jiena. Tajtu lit-tim nazzjonali Malti. U qed immorru lura qed nieħdu f'temp ta' 6 tim lajna 25 gowl bejn it-tim il-kbir l-under 21 u 19 u skurjajna 2. Lajna umiljazzjoni, m'hemmx kelma u hawn min jirnexxielu jikteb postu jgħidlek wirja qalbina. Ir-riżultat ma jirriflettix il-prestazzjoni li tajna. Ma nafx. Ma jien nibda ngħid naħseb konna qegħdin narawlu boħra. Malja. L-għar huwa li inti jkollok persuna bħal Pier. U nista' nindirizza l-Pier, m'għandix problema.
li bniedem li għamel suċċessu li taf li huwa kapaċi. Mbagħad tmur iġġiblu lill-Envi Monsinier li biex ma jġilbużu, li għandu l-Envi Monsinier li għandu l-UEFA li għandu l-UEFA B. Għasta ma naf. Ġibtu hemm qed ħammarlek wiċċek qed ħammarlek ġdamma ta' ġabu ma hawnhekk u tawna riżultati differenti. U lil Pier ħallejtu hemm. Li għajd li xkuraġġ qed ittieħ. Jiġifieri din u hawnhekk hija responsabilità li għand. Hawnhekk jien meta ngħidulhom ħudu responsabilità għaliex għax intom iddeċidejtu li ġibu coaches ta' klassi ħafna inqas minn dak li joffri pajjiżek. Ħanfakrek. Pepo Bsajla, l-iktar coach li qatt ġab punti. L-iktar coach li qatt ġab punti. Malti pur. Rej Zazu Farrugia, għalkemm bata biex ġab il-punti, kien l-unika wieħed li kellu l-gazz biex ma jgħidlekx kelma oħra. Li qabad li żgħażagħ li llum qed igawdihom Deleo qabel kien qed igawdihom Davis Manġa. Tajjeb u ma tawx ċans. Ija mela William Kamenzuli kollha mela. Kemm baqa' iżjed? U le ftit Kemm għoddom li fiktar minn dawn. Ftit ma jien il-punt tiegħi huwa li kellu l-kuraġġ. Da players hemm gara qas missieru ma kien jirab tajjeb. Jien anke Silvio Vella dejjem insemmi. Silvio Vella għamel suċċess kbir fl-Under 21 ta' da ġab riżultati, ddaħħal disċiplina, ħafna mill-plejers spiċċaw baqgħu jitilgħin u mbagħad. Tittati, jiena nemmen, tafx nemmen jien. Issa l-baranin illhom jiġu coaches baranin, għax jien niftakar fi żmieni jiena baranin. Għax Dobrev fi żmieni. Ma ħajn ngħidu li dejjem ġibna kważi baranin. Kien hemm Dobrev, kien hemm Ħis, kien hemm ħafna baranin. Imma tajjeb, jien l-opinjoni personali. L-opinjoni personali tiegħi. Li ġib coach barani ta' livell, all right. Imma mbagħad ħol għamel il-Malti magħhom ħalli huma ikomplu nikbru minn hemmhekk. Coaches Malti. Eżatt. Ħalli inti tkompli minn skola differenti dak jista' jgħidlek Piero nista' ngħidlek jien aħna rajnhom ma' nazzjonali. Ħa ngħidlek Robert Gatt ma konx ċajta miegħu bosta. Robert Gatt ma konx ċajt. U Robert Gatt kien jgħidlek jien fis-sitta ridek fuq il-ground. Tidħolx fis-sitta u sekonda għax kien jgħidlek ismani. Min fejn tħall tajdu minn dak il-bib, erġi tlaq, mur, illum qed id-dar. U jitelfek session kien, qed ngħidlek għal sekonda Robert Gatt għamilha miegħi u rajtu jagħmilha ma' plejers kbar ta' mhux minn Envi Monsinier ta' rajtu jagħmilha ma' plejers kbar jien ta' di, jiġifieri plejers li kienu mhux kienu jaħsbu, fil-verità ma kienx hawn plejers bħalhom. Kien jgħidulhom pakkjaw tistgħu titilqu Robert Gatt bniedem. Imma Robert Gatt kien għalih bħalma huwa Lili Fabri. Bħalma kien il-Joseph Fava huwa bniedem li in-nursery, it-tfal tan-nursery u t-tfal li kellu miegħu kienu qishom uliedu. Jiena ħana jiġi l-barrani. Insemmejt Robert Gatt. Parti mis-suċċess, parti kbira wkoll. Tan-nisa huwa għax kien technical director li ħa fiduċja fija u baqa' jippuxxjani sal-aħħar. Pereżempju oħra Piero Envin. Meta tara li l-Ministru tal-Isports Taljan u talbu biex jitlaq ħanajlek biċċa xogħol. Aħna ġimgħa ilu ngħidhom prosit għax il-Gvern Malti qed jagħmel minn kollox biex jgħin l-isport Malti kollu minn kollox. Issa ħajati flus in-nursery lin-nurseries hekk jew mhux hekk, qed nisbalja? Lin-nurseries biex ikompli jgħin ħalli t-tfal jitħajru imorru fin-nurseries. Għalfejn flus misruqin minn għandi qed jieħdu daw tifmunix ħażin għax naqbel magħha prosit il-Ministru u l-Gvern. Imma għalfejn biex as plejer tan-nursery ma jilab bil-flok nazzjonali biex inġibu barranin ta' passi Maltin ta' passi għandhom il-bużnannijiet Maltin. Għatarvina l-lum. Għalek fejn huma? Għaliex it-tfal qed narmu, għaliex noħduhom fin-nurseries biex qas jilagħbu ma' ħadd, qas fit-teams. Ħanajlek buż biċċa. Barranin biss u fin-nazzjonal għar. Ħanajlek biċċa xogħol. Illum tmur tara t-tim nazzjonali minnu l-Malti. Minnu l-Malti. Ħanispjegalek biċċa xogħol. Hemm tliet erba' u waslu biex jispiċċaw daw. Ħanispjegalek biċċa xogħol. Għax dak sajdhom jilgħab l-arja li inti qed bati. Diġà għaliet jitlaq. L-arja li inti qed bati biex issib ix-xibka. Tajjeb biex tiskurja. U fatt 25 gol tiskurja 2. Mbagħad għandek żewġ players għamilhom fil-programm, għandek żewġ players. Bis-sistema Taljana li ġralhom l-istess. Għandek żewġ players li daw qegħdin fi-Challenge League, l-unika żewġ Maltin li qegħdin top scorers fi-Challenge League.
U laqqas biss tajtilhom mal-31. Ġida ma tajx daħalthom mal-31, waqqajthom mat-tieni koll, laqqas biss tikkonsidrhom. Din hija ġennata ta' semminihom, din hija ġennata. U mbagħad l-għar huwa li jgħidulek imma ma kellux għalfejn imur jiżvoga fuq il-social media. Jiena onestament, jiena li l-plejer sewwa għamel li mar jiżvoga ħalli kulħadd ikun jaf x'inhu jiġu mhux qed jiġri. Jiena saqtejt tal-ħibs. Le, qed ngħidlek għal wieħed ta' swieqi u li jħor teżegħi. U dak x'ismu għaw. Anderson x'ismu tal-ħibs. Li l-plejer għadwira tal-ħibs. Għara Madonna. Ismani. Li għandu missier u Svediċe u xinu. Bjorn Christensen. Ramijek. Mux li l-obis. Inti tħallil Dan Stinvella barra. Wieħed qed jilab sura ta' nies. Tħallil Dan Stinvella, il-kaptin tat-tim li qiegħed l-ewwel fil-kampjonat tal-Florjana. Tħallil Dan Stinvella titkun Jew Jay Greg fl-aħħar sekonda. L-aqwa plejer li għaw dis-sena. L-aqwa plejer li għaw. Mex tal-mħar, għanna plijes, mela mannix, un-bat afteror, biex nitlef ma' Lussemburg, nira brijandi. Dinija. Illum nitlef, u għada nirbaħ ta' dinija. Għaxem mil-qalb, qalb Maltija, qalb li taħra. Dinija. Mux dan nies għas jafu fejna Malta, min jaf kem damu jduru bl-aeroplan sa' ma waslu. Dinija sistema li naħseb, mux naħseb, fil-realtà hija sistema li fallit big time, u għadna għedin nipruvaw. Imma minn falla li tiħu responsabilità. Ħanajlek, Dario Di Gennaro, il-ġimma li għaddit. Palmaħadu Taljani, barra. Dario Di Gennaro, ħanajlek diħalli tkun taf. Dario Di Gennaro, wara li tilfet il-tim Taljan, Dario Di Gennaro huwa ġurnalismu staċun, wara li tilfu Taljani, li l-Gravina, il-president tal-FIGC, għallu għandek 5 minuti biex titlaq waħdek. Jon kella ħanieħdu 20 minuti aħna biex inkeċċuk. U hekk kien il-fatt. Taħseb jien li kieku jkolli mmur niktab daw l-affarijiet diretti kif kitibhom Dario Di Gennaro. Taħseb li jien ħanoqgħod kwiet b'daw l-affarijiet, taħseb li jiena mhux se jkolli l-kanuni ġej minn kullum kien. Jiġifieri inti għandek pajjiż u pajjiż. L-Italja, l-Ingilterra u daw l-affarijiet jirnexxielhom immorru all out fuq ċertu kummenti. Għandek min jista' joħroġ ċertu kummenti wkoll, ma jien qed noqgħod daqsxejn attent kif noħroġ kommenta issa jiena ma noqgħodx lura, imma jien għandi demmet qejli, jiena kien ngħid xi ħaġa jien. Hemmhekk għax qala hemm dvina jiena mhux anke jien ħanajlek biċċa xogħol. Jiena bħal mattilhom. Fallew big time. It's all bieraħ fuq waqt il-programm. Tellajnilhom xi ħaġa biex ħadd ma jiġi jgħid li aħna anti jon kella approach issa qbadnija, min jgħid il-verità anti MFA. Min jikdeb sar pro, ma ġara xejn. Il-problema qiegħda hekk. Mela minnu anti MFA ejja naħdmu ħalli jinbidlu. Li tellat mhux kulħadd. Li tellat li kien hemm min qallhom. Wasal iż-żmien li ttiru minn hemm. Da post li tela fuq il-social media minn gazzetta lokali u tkellem minn kiteb, tkellem kif suppost. Allora ma xissa, dak is-sit sar comfortable iż-żejjed. And you need to let go. X'ma jistax ikun? Inti dawn huma kollox fil-ħajja, f'kollox, ir-riżultati għamlu differenza. Meta daw issa taw il-xogħol jibes lill-MPL. Għax il-lig tal-MPL, x'finti kull m'għandek issa tim nazzjonali l-FA trophy u vintajt dik il-tazza. Imbagħad jiġu jgħidu għax il-bieraħ kien hemm wieħed għal ma nafx li wieħed naf Paul Kakija, għal Paul Kakija minn li qala. Għalhekk għax qed jgħidu li l-MPL qed tagħmel tilab ħafna futbol, mu vera xejn. Le, żon sekund. Għandilek fil-programm, aħna konna qegħdin niddiskutu, le nafar xi xete. Aħna konna qegħdin niddiskutu. Imma l-ħafna futbol ntlabu għax għamilna lik ieħor. Ta' passi ta' 125 sena. Plejers oħra mhux qed jilagħbu f'liġi differenti, mhux hekk qed jilagħbu. Il-ħamru l-aqwa plejers li għandhom ma labux. Luxemburg, semmejna Luxemburg, hemm ħafna minnhom jilagħbu fil-lig Ġermaniż. Dawn ma jilagħbux kollha, ġewla jilagħbu midweek u hekk. Aħna jekk qed nilagħbu 36 logħba barra jilagħbu 36 logħba u 40 logħba u 42 logħba. Kulħadd qed jilgħab dak il-ġismu. Imma llum ħanejlek. Mela dawn ma jkollhomx l-FA trophy u kollox. Ħanejlek, inti barra minn hekk illum fi żmienna jiena kienu konna coach taqsek. Illum għandek staff kemm trid, ba' physical preparator, match analyst, ġifieri, inti llum għandek
is-sistema kollha. Ġifieri dal-plejers huma qed jaħdu ħsibhom fin-nutrition, qed jaħdu mentalment, qed jaħdu ħsibhom fiżikament. Għandek nies tapposta għal dal-affarijiet. Ġifieri llum għandek għalija skuża għaliex inti żidt il-numru tal-objiet. Fimt, aqqal mill-aħħar inti preparat, ħafna minnhom huwa professjonali. Jiena għalija il-lob tal-MPL, il-barranin li ġew fil-MPL fil-lig għamlu ġid. Ngħid li għamlu ġid. Il-maġġor parti. Maġġor parti għamlu ġid. Għax il-loba saret iżjed fast, saret iżjed b'saħħitha, saret loba tieħu gost tara. Tajjeb, imma ejja li żgħar tagħna it-tajbin jitla skont minnu tajjeb jilab. Mela allura imma tieħed ċans. Imbagħad minn hemm għażel tażel tarġa' mill-barranin. Imbagħad għażel mit-tim nazzjonali minn dawk li jkunu ħadu l-esperjenza kbira minn dawk il-barranin kollha li ġib sħiħ. Sew qed ngħid aħna fi żmienna. Imbagħad ġibna, ġib il-Maltin hemm ħanatu. Aħna fi żmienna kienu jiġu plejers barranin kienu tnejn dak iż-żmien. Imma dawk it-tnejn li kienu jiġu, jien l-ewwel wieħed tal-limt immensament minn għandhom, għax orajt kienu plejers ta' livell oli vera, semmejt il-Paris. Elija jien kien superstar. Imma tant tal-limni personalment ġifieri fil-logħba kif tkun professjonali fil-logħba. Ħafna ta'. Ġew ħafna plejers ta' livell oli li għallmu l-oħrajn. U jien ukoll nippretendi, u għandu jkun, li dal-plejers barranin li qed jiġu li huwa tajjeb kif qed intu għandek tiġġieled għal postok biex tieħu postok ukoll bħala Malti, imma dal-plejers barranin iridu jħallu xi ħaġa lura fil-pajjiż. Mhux biss jiġu jilagħbu, iridu jagħmlu l-liċenzja jekk m'għandhomx u jgħinu fin-nurseries tagħhom stess. Għax anki inti tkun plejer għadek żgħir u jiġi plejer tal-Ħamrun li għadu kif fl-Ewropa u barrani qed jikkowċjak, inti ġa għandek ċertu motivazzjoni. Dawn huma affarijiet li misshom jiġu anki parti mill-kuntratti ta' dal-plejers li jiġu. Li qed tgħid inti saru fir-realtà ftit plejers li huwa sew imbong. Mux plejer barrani, mux hom barranija Niġerjani. Welled żewġ tfal hawnhekk, trabbew hawnhekk u llum it-tnejn bit-tim nazzjonali u tarhom kollha ara jiġġieldu għal flok nazzjonali, tarhom iwieġbu lil ġurnalisti bil-Malti. Tajjeb, bħalu hemm Piper. Dak mhux it-tifel ta' Cesar Piper naħseb jien Arġentin. Lab kontri dak ukoll missier. Jiġifieri. Għandi ieħor ukoll Korbolan. Kollha kienu plejers kbar missierietom. Ħallew u li iż-żewġu Maltin ħallew legat illum jitkellmu bil-Malti ma mhux għax jitkellmu bil-Malti għax hawn Maltin għax jitkellmu bil-Malti. Ġifieri immet li tħallew xi ħaġa dawk qed iħallu. Dak il-lista li ġibt il-bieraħ inti qed inqatat sa ma qrajthom kollha. Fejn huma daw? Fejn se jkunu daw is-sena d-dieħla? Min hu responsabbli tagħhom daw? Il-coach għalija għandu l-ewwel wieħed li jtir il-grupp. Ħanajlek bus il-barranin qed ngħid. Kif smajt inti l-bieraħ li inti ġib plejer iġibu jilab 7 lobiet u laqqas biss seta' jilab dal-plejer ta' smajta fil-programm tal-bieraħ, ma kontx nafdi. U hija tal-imbella, ta' bis-seta li dan laqqas seta' jilab logħba waħda ta' ġifieri. Mbagħad indunaw wara 7 logħba. Jiġifieri inti għandek struttura kbira bħal dik li tħallas eluf kbar ta' liri fis-sena, ta' euro fis-sena. Li għandek you name, Pippo Bsajla kien qal. Tant kemm tara fiżjoterapisti u nies diħlin u ħirġin l-MFA waqt il-programm għala data, għalli tibda taħsibhom susa ħirġa minn ġolinjam l-MFA. Għala Pippo Bsajla ġifieri da ma tixjiena ma sens. U inti jirnexxielek iġġib plejer u laqqas biss tinduna dan laqqas il-post kien qed jilab. And that is hemmhekk tinduna kemm jien dejjem ngħidilhom li tkun professional misser tiġihom naturali, but at least try and act like professional, try and be. If you think, tajjeb, jille li Fabri li l-aħħar darba kemm hija fi-programm, li tellani b'sinsla dar raġel, jien li Fabri kien il-persuna wara missieri. Li jekk nagħmel xi ħaġa ħażina, missieri kien imur jgħidlu, kien isibni li Fabri kien jgħidli ara ma jerġax jiġi jgħidli missierek x'għamilt. Li Fabri kien jgħidli
ħares fajnejja meta tkellimni, għax hemmhekk turini li jintraġel. Jiena U meta tiżbalja, ammetti li żbaljajt. Imma l-problema hija li llum qegħdin ngħixu kif qalet dal-bieraħ li kien hemm li tellajt fuq il-programm. They are living in a cuckoo's land. Living in a cuckoo's land li inti literalment qed tagħmel ħażin. ma kitbu xejn, ma qalu xejn, jisu ma ġara xejn. Laqqas huma jiddefendu dak li huwa indefensibbli. U għalhekk jiena li Ministru tal-Isports il-Gvern tgħid ħaddaħħal il-Gvern mhux ħaddaħħal gvern politika partiġana, gvern, ikun gvern, però jekk inti qed tagħti il-flus u dejjem toħroġ il-flus għall-isports u sew tagħmelu prosit, tajjeb min qed jieħu l-flus mhux ġorbut, ta' mhux ġorbut. Irid imexxihom tajjeb. Jekk ma jmexxihomx tajjeb, responsabbli għaliex ma mexxihomx tajjeb. Ħanajlek għandek biċċa xogħol li daw għadhom ma rispondewx għaliha. Ftit ta' ġranet ilu kellna persuna aħna, kellna każ. Fejn insterqu 15 jew 16,000 euro mill-kaxxa tal-MFA. Tajjeb minn ġol uffiċini tal-MFA. Bjorn Vassallo meta mara l-intervista, ara x'għamlu ħafna għafu għadi. U tafx qal qar minn hekk tafx qal Bjorn Vassallo. Qal ġrat u ġieli ġrat qabel. Meta jinbatlu biex jistaqsejtu d-domandi, isma' tista' tikkonfermali meta ġrat. Tista' tisraq l-MFA. Meta ġrat u ġara u kemm il-darba ġrat, ovvjament ir-risposta ma ġivejtiex. Qar minn hekk. Ħan ilbes naqra żgħira jiena u dijat tal-Kevin Azzopardi waqt il-programm tal-Aims. Tal-CEO tal-Aims. Waqt il-programm il-kampjonat. Qatlu mela jiena bħala laqda ġurnalisti llum nirrappreżenta lil laqda ġurnalisti sport jiena Ta' taħt l-Aims. Ħanspjegali. Laqda ġurnalisti sport konna qegħdin nagħmlu l-applikazzjoni aħna biex imorru mal-Aims. U l-Aims batet indakarta lilna fejn qaltilna li ma ġejniex aċċettati, ma ngħatajniex iċ-ċertifikat minħabba li laqda ġurnalisti sport fuq l-application ktibna laqda ġurnalisti sport, ktibna Malta Sports Journalists Association. Mhux l-istess. Imma ma tawniex iċ-ċertifikat. Imma mbagħad għandek lill-MFA fejn il-President Bjorn Vassallo qed jgħid. Qal dil-kelma li attenti li kien qallek ġew mifsud. Li fejn hemm il-bniedem u mill-flus daw l-affarijiet ħajsiru. Għalija dik hija inaċċettabbli. Dik hija inaċċettabbli. Tajjeb. U ġieli ġrat qabel, ġrat issa u ser tibqa' tiġri. Imma mbagħad ingħataw iċ-ċertifikat minn naħa tal-Aims. L-MFA ngħatat iċ-ċertifikat f'Novembru l-MFA ħadet iċ-ċertifikat tal-Aims. U jiena kif Azzopardi għatlu tista' tgħidli li min qed jagħmel due diligence. Għax inti minn hemmhekk tibda. Dawn huma nuqqasijiet li inti tagħmel due diligence. Fil-Aims ħallew is-ser għaddejja. Le, żomm sekund. Mhux l-Aims. Tawhom ċertifikat jafu li serqu. L-Aims imxiet ma' dak li rċiviet. Lex, inti għandek waħda. Kif Azzopardi li qalli ċaru tont. Sallum L-Aims ma tisfaħat il-ħabs. Le, mhux kwestjoni titfa' l-ħabs u ma titfax ħabs, mhux qed niddiskutu fuq ħabs. Qegħdin niddiskutu fuq kwestjoni ta' etika, fuq kwestjoni ta' due diligence. Id-due diligence ma sarx mill-Aims, l-Aims irċivit il-karti fejn qalet isma'. Aħna ċivejna kollox in order. Imma lilna bħala da ġurnalisti sport qed nilbeż l-kappellu ħan inżew għax m'għandi l-ebda permess mill-kumitat biex niddiskuti fuq din. Ma batitlekx. Li batitli u qalt li m'intix qed tiġi ingħatat iċ-ċertifikat ma ddejx minħabba l-karta. Minħabba li flok tibt għaqda ġurnalisti sport, tibt li Malta Sports Journalists Association. Norik il-karta mhux qed nikdiblek ta' ġifieri, ktibna l-isem bl-Ingliż flok bil-Malti. U li ma tawolix, mhux li l-għaqda ġurnalisti sport. So dak Kevin. Le, jiena saqsejt il-Kevin, jiena għat-il-Kevin ġara l-inna waqt il-programm. Kevin u Kevin huwa bnidem. Teħan kun onesti. Li l-inna fuq l-isem għad-diniex imma mbagħad meta għandek il-President tal-MFA qed jgħidlek li daw ġraw, daw l-affarijiet ġraw, u jien li ninkwieta. Li jisu xejn mhux xejn. Jisu xejn mhux xejn. Jifieri jekk ġraw, jien nibda ngħid imma daw min qed joditjhom u fejn ħarġu. Għax jien l-audits kemm il-darba. Imma jiena mbagħad. Fejn ħarġu daw fejn jgħidulek isma' jiena nsterqu 16,000 euro ma ġabrux. Nsterqu 10,000 euro ma fejn, kemm ma nafux. Envin, jiena dak nara hija association, tajjeb, isa kumpanija, jekk sar is-ser jaraw huma, ma ħadux minn tiegħi. Le minn tiegħek bus għandek żball ta' tuħux għalik bus ta' għandek żball bus l-MFA, il-flus kollha li tingħata l-MFA ta' dak li jiġi minn il-FIFA. U li jingħata minn il-gvern lokali u minn l-assoċjazzjonijiet kollha ma mit-taxxi tiegħek, mit-taxxi tiegħi, mit-taxxi ta' Pier. Bus, qgħod attent. Kull oġġett li jingħata
kull oġġett li jingħata. Meta ġabruhom lura l-flus? Naf, taf inti? Għax ma nafx, ma jistaqsejt, jimbattim li bjom fassallu. U tlabtu biex jispjega li meta, tajjeb saru daw l-affarijiet, minn saru, kemm hu l-ammont, u jekk ġewx il-kuprati. U x'azzjoni tittieħed minn dawk. Sallum għad ma ġifejtix, dibattilu jiena xi xahrin u nofsiru ngħidlek eżatt iktim ftit ċansi fit-tixerek u ngħidilek. U norielek jekk nista' ntijilek, ħalli tellaħħa ġew ma taħsibx qed nikdiblek. Bus, żomm di frasek. Da minn xi ħaddiema temm. Ma nafx, daqs kemm taf inti naf jien, ma nafx. Li naf li hemm impjegat li f'daw is-16,000 euro. Sallum li għadna ma nafux hekk għadu xogħol, ma sallum għadhom ma tawniex informazzjoni. Li huwa sospiż maħabba daw is-16,000 euro. Biss, żomm di frasek bus. Kull donazzjoni li tingħata, mhux donazzjoni, kull whatever, da li qed jagħti l-gvern, dak huma taxxi tiegħek, taxxi tiegħi, taxxi ta' Pier. Jiġifieri jekk ħaduhom lilek, ħaduhom lili u ħaduhom il-Pier. Mhux qed ngħidlek il-flus tal-FIFA, jiġifieri jiena lek meta jien ngħid lil Bjorn u meta nistaqsi anke meta kien hemm Norman Darmin Dema jew kont qed lusma. Għalli dawk huma flusi. Dak huma flus il-poplu Malti, jiena għandi dritt nistaqsik. Inti obbligat li jekk inti qed tikkonferma li kien hemm serqa qabel li ġraw qabel, tittajdhom daw ġaraw x'ma ġarax. Jien illum President ta' assoċjazzjoni. Tajjeb jiena fl-aħħar tas-sena jiġi isir l-AGM u jien irid ngħidulhom sal-aħħar solt sal-aħħar euro x'infaqt. Issa jekk kien starax, jekk kien tilifx, jekk kien natax biżball, irid ngħidulhom dik hija responsabilità tiegħek. Last qabad ma nagħmilix, jien għandi erba' minn nies miegħi l-ħares ma nagħmilix, qed ngħidlek jiena. Qed ngħidlek jiena. U nista' nsemmihom ta' Ġoanna Camilleri, Pawlu Kakija. Għall-ħares. Huma nies retti daqsi għax mhux sa jien ma niċċajtax sara rasek. Fuq dawn l-affarijiet ma niċċajtax. Imma mhux ħadmur. Jiġifieri aħna ma tantx ma jkollniex xi miljuni ta' bħalma jkollha l-MFA. Però naħseb li s-serq huwa serq. Jiġri vera jiġri. Kien jiġri u jibqa' jiġri. U vera. Imma ħażin. Imma xorta sejb qatta ġifieri. Imma tittillimitaħ. Tittillimitaħ, mhux tmur titkellem fuq u issu xejn mhux xejn bir-rispett kollu. Jiena kont noħroġ għall-inqas tqarrija li qed issir investigazzjoni. Le ħarġuha fuq di ta' 16,000 għaluha biex inkun Bjorn mar anke fuq programm. Forsi għadu ma ħarġux. U lilna kien kellimna Matthew Paris, ġifieri Dr. Matthew Paris, il-Viċi President u kont batlu u mbagħad niftakar kien bat li SMS twila u kien qal qed isiru ma jsirx u li għaddew għall-pulizija. Jien ma kontx naf li dik l-informazzjoni ma kellix imur wassala fuq il-programm, kienet informazzjoni konfidenzjali ma wassalta fuq il-programm u llum inqata' l-kuntatt kollu ma' Matthew Paris. Ġifieri nifhem pożizzjoni tiegħu, jiena ġurnalista tagħmel xogħli u Viċi President u jagħmel xogħlu. Jien xogħol ħanibqa' nagħmlu m'għandix dubju li hu xogħol ħajbqa' jagħmlu. Jiena ngħid, mhix tajba dil-biċċa xogħol, però jiena li tinkwitani hija t-tim nazzjonali. It-teams nazzjonali. Għax lar il-bira fuq il-programm tiegħek. Bra semmew punt tajjeb. L-iktar inkwetanti hija li għandek il-19 u 21 dawn l-utiela. Meta inti kollok problemi, ħanejlek każ fuq futbol femminili, il-futbol femminili mhux kollox huwa wartu żgħar ukoll. Sakemm kont għadni hemmhekk kien ukoll. Mela aħna dak iż-żmien timijiet bħal Luxemburg, bħal Andorra, dawk timijiet li konna niġru bihom it-tim nazzjonali Malti. Xis naħseb sentejlu kellna development tournament ta' Malta u dat tim ta' Andorra rebħinna 4-0 lit-tim nazzjonali tagħna tal-Under 16. Albanija seb issa. Il-biċċa xogħol hija di. Jiena ndunajt li kien hemm xi ħaġa li daw inti biex tara ċertu improvement, ġifieri għax aħna naħsbu li aħna biss qegħdin waħedna u ħanet nimpruvjaw ħadd toħor baqa' kif kien 20 sena ilu. Daw kont qed nitkellem mal-kollega tiegħek tila daw żgur jew qed jilagħbu fil-lig mal-boys jew it-tim huwa maqgħud dejjem għalihom. Għax tant kienu organizzati dat-tim bil-coach brava li kellhom mara. U mbagħad wara nżilt inkellima. U iżda ma rridx tgħidli ma mbagħad qaltli. Qaltli aħna nagħbu fil-lig mal-boys fi Spanja. Daw ġabru l-players tan-nazzjonal, għamluhom bħala tim u jilagħbu fil-lig tal-boys. Hemmhekk tinduna li u ddiru noqogħdu attenti li ħadd ieħor qed jara kif jagħmel biex jitla' dak il-passi. Hekk aħna ħanibqgħu nimmaġinaw għax aħna tilab ma' Luxemburg u le daw Luxemburg aħna dejjem nirpulhom jew konna. Illum il-ħajja nbidlet. Illum kulħadd qed jaqseb il-qudiem kif għamlu l-ħamru fl-aħħar mill-aħħar ħamru ndaħlu fil-gruppi. Ġifieri għamilna xi ħaġa kbira. Xi ħaġa onur kbir għal pajjiżna, għalija onur kbir għamlu ħamru l-pajjiżna. U daw l-affarijiet li irridu naraw hemmhekk inkwetanti jekk aħna fin-naħa t'isfel
qed naraw li mhux qed inġibu mat-timiet l-oħra, ħej, xi ħaġa ħażina qed nagħmlu, irridu naraw kif ħanimprovjawha. U hemmhekk irridu ninaqdu kollha. Il-klabs jappoġġjaw ċertu affarijiet u l-istess qed nitkellem anke fuq il-femminila u anke il-klabs tal-irġiel. Irridu ngħinu il-xulxin. Ma rridux naħsbu biss, aħna kultant ħan nitkellem mhux kontra klabs. Ħanejlek jiena ddeċidejt Bowsin kontili ħafna, għandlum għandi 65 sena u rrid daqsxejn iktar ħin għalija. Għax kien mhux kellek le. It was consuming ħafna, tinsix inti jiena waqaft minn ejwa, le m'għandix dubju, waqaft minn hemm. Ara ma taħsibx ħażin mara, Waqaft minn hemmhekk, waqaft minn hemmhekk. Għamilt 5 snin l-MFA u kien wasal iż-żmien li ikolli ftit żmien għalija. Jien il-futbol buż minn 5 snin, daqshekk ili fil-futbol. Minn 5 snin bdejt nilab u bdejjem nilab u futbol meta waqaft minn plejer qed tista' daqshekk u bdejt nikkowċja u mill-coaching spiċċajt direttur, ġifieri għamilt it-toroq kollha tal-futbol. U kien hemm żmien li issa għalmenu issa għandi daqsxejn ħin għalija. U nagħmel affarijiet meta nixtieq jien. U xorta għadna nagħmel ftit, Bus. Xorta għadna nagħmel ftit. Xorta għadna nagħmel ftit għax il-futbol. Nimmissjaħ żgur għax hawn anke l-futbol femminili, ġifieri daw mort narhom il-lobbiet kollha mort nara li labu issa għandhom kif. Għax anki is-60s ġabu minn 3 lobbiet rabku 2. Is-70s minn 3 lobbiet rabku 2. Dawn huma affarijiet tajbin, sbieħ u pjaċir. Ħanejlek, aħna għax ix-xogħol vera ma ħanejlek. Aħna il-futbol femminili meta bdejna fil-bidu, inti tiftakru żgur. Niftakru mill-bidu jien lajt burraxka u għajtajjir qed neħli żmien tiegħi fejn mortem meta aħna labna l-ewwel nett dak iż-żmien li bdejt jien fil-bidu. Ma labna mar-Rumanija. La kont naf minn huma r-Rumanija, la kont naf x'kellhom, la kelli match analyst. Kont jien waħdi coach biss waħdi ma' tim nazzjonali. Hekk bdejt jien. U barra minn Malta morna lajna tlieta. Qed mela bdejt nikkalkula l-affarijiet. Ġejna Malta u għamilt l-ewwel żbalji tiegħi fil-coaching. Labt taqali fil-ground nazzjonali kontra l-Irlanda. U daw tawna 9 bużu t-tidwira tal-Beati u Anġli. U minn hemmhekk burraxka tan-nies kulħadd jajjarni għal x'qiegħed hemm il-players u daw ħela ta' ħin qed noqogħdu neħlu l-flus, hekk kien id-diskors dak iż-żmien. Illum nieħu pjaċir li daw kollha qtilhom għalfejn. Għax jiena qed mela issa irrid nara x'sa nagħmel. Issa jew naqbad u naqbes il-vapur li tlaq u nżarma. Jew nara x'sa nagħmel. Qed mela le, irridu nibdew biż-żar. Qed trid nibda biż-żar. Bdejt nixbor il-bniet, nagħmilhom festivals, nagħmilhom babdew iżidu il-klabb jibdew iżidu huma, jagħmlu żar tagħhom, norganizzalhom festivals u dal-affarijiet. Minn hemmhekk bqajna dejjem għaddejjin, u bdejna għamilna l-akkademji tagħna u dal-affarijiet. U dik kienet waħda mill-affarijiet niftakar meta ġie Davis Manja li kien saqsijili. Għalli mintom għalfejn l-irġiel mhux qed nagħmlu suċċess għalli intom miltu tas u spjegajtlu. Qed importanti li l-ewwel nett nibdu neħdu ħsieb dat-tfal minn qed jiżżar. U rridu wkoll li tgħidli forsi kultant fl-etajt iżgħar imma tittara x'talent għandek u dak it-talent tibżalih u tkabbru. Fimt hekk għandek tfal ta' ċertu talent, tibżalihom. Feta jiżżar, mhux meta jkunu kibru mbagħad għax imbagħad too late, ma tkun kibru. U bekk għamilna li għamilna biss. Fin-nisa hemm ħaġa differenti ħafna iktar mill-irġiel. U dik innutajta mill-bidu li bdejt. Id-determinazzjoni ta' mara li tasal hija kompletament differenti minna l-irġiel. Ejdli l-mara jien. Id-determinazzjoni ħanejlek. Id-determinazzjoni buż tal-mara li tittasal minnaw għalaw dik hija differenza kollha. Dik mara Malti iktar minn barranija naħseb. Bħalissa għandna 15 il-plejer tilab barra. 15 il-plejer tilab barra. Hemm 25, ħafna minnhom għandna tifla da żgħira, Nina, dak kif ġiet issamlet wirja prezzabbli under 70, da ma samdur. Qed ngħidlek inkredibbli ġifieri, ma daw titla bil-ġenituri jgħinu wkoll jappoġġawha. Ġifieri. Daw ma tantx jitħarsu ta'. Daw karawet, bows. Iridu jħarsu fejn joqgħdu. Karawet, bows. U daqgħet teħejli muġejja. Ħanejdlek, Nikol Xiberras, ħansemmi nibda minn Rejx, għax Rejx l-ewwel waħda li telet. Rejx il-Kuxkieri kienet l-ewwel waħda li telet. Rejx il-Kuxkieri. Jgħidulna dal-waqt. Rejx il-Kuxkieri di telet
Minar ma taf il-xejla kien hemm xejn dak iż-żmien marret tilab Ċipru. Dera bħet 4 kampjonati f'kampjonati differenti ta' barra minn Malta. Lebda plejer Malti sakemm lebda plejer Malti sakemm idum Ħadd ma jsemmija. Mu ħajamela qatt. 4 kampjonati debħet l-Olanda, l-Belġju, l-Ċipru Passazati u bħal dawn li l-Italja. għamilna dal-aħħar. 4 kampjonati rebħet. Nikol Xiberras huma s-sagrifiċċji li għamlet dik kanta żera. Dik tret mal-Juventus. Fejn mhux ċajta ta' ma klab bħal dak ta'. U baqet hemmhekk marret klabb ieħor niżlet livell biex kont titlab iktar, għax ovvja l-Juventus kienet jibsa liha, ma għamlitha ħadet l-opportunità. Ma mhux jinżlu lura buż jibqgħu hemm. Bħal Haley, bħal ħafna plejers ta' Aħna morru wara tliet xejba tuhom lura. Diki. Prosi Pier, nisbħalek irridu fil-futbol Malti, bis-serja ta' qed ngħidlek, coaches bħalek, hemm oħrajn bħalek, ejja ħanibdu l-coaching staff tajjeb, inqas ta' noqgħod ngħid nibdlu il-president u l-oħrajn ta' madwarhom dak jaraħ minn għandu jaraħ. Però hemm bżonn li għal-inqas jibdlu l-mentalità u nindunaw ġem ġibna nies biex jitnejku bina, dik il-kelma eżatt. U jwaqqawna ridikolu, basta nirranġaw xarna waqt il-logħba hekk. Jifhimni min irid. Ma nistax irranġa. Jien ukoll, qed qed il-xemm. Għandi naqra Nirringrazzjakom nispera ħadtu kost, kien jaħraq ftit, però kien jixraqlu din dal-podcast kien jixraq li jsir. Tajjeb, nirringrazzja l-Landfin ħafna proset tal-programmi li tagħmel u lilek tal-ġid kollu li għamilt u jalla tibqa' hemmhekk tgħin il-futbol Malti min naħa jew minn oħra. Grazzi Bus. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.